persuna hija George Farrugia li mar għand il-Ministru Tonio Fenech fid-dar tiegħu u taħ rigal li jiswa iżjed minn 5,000 euro. Il-ħamis għal-ħabta tas-6 ta' filgħaxija l-Ministru Tonio Fenech indirizza konferenza tal-aħbarijiet fejn allega li l-kumpanija Intershore Limited li d-direttur tagħha huwa Joe Cordina hija implikata fl-iskandlu tal-loti tal-commissions taż-żejt, iżda xorta ma qalx jekk mhux qed jakkużah b'korruzzjoni. F'konferenza tal-aħbarijiet immedjata b'risposta, Evarist Bartolo qalli interessanti huwa dak li ma qalx il-Ministru Tonio Fenech f'din il-konferenza tal-aħbarijiet li intemmet ħesrem meta l-ġurnalisti bdew jistaqsu lill-Ministru tal-Finanzi jekk irċivi rigal minn George Farrugia. Evarist Bartolo qal li n-negozjant George Farrugia li involut fl-iskandlu tax-xiri taż-żejt fl-Enemalta u ingħata l-proklama ta' 5,000 euro lill-Ministru Tonio Fenech. Dwar dan, il-Partit Laburista sfida lil Tonio Fenech biex jagħmel libel mill-aktar fis possibbli biex il-każ jibda jinstema' qabel id-9 ta' Marzu. Bil-Partit Laburista jgħid li għandu biex jissostanzja li l-Ministru Tonio Fenech ħadan ir-rigal ta' 5,000 euro. Jekk jagħmel libel fuq dak li għadek għamet inti għandkom biex tissostanzjaw dak. Anzi nistidnuh jagħmel il-libel qabel id-9 ta' Marzu u nistidnuh jagħmlu borġenza biex nisimgħu il-provi qabel id-9 ta' Marzu. Fil-konferenza tal-aħbarijiet intqal li d-direttur ta' Intershore Limited, Joe Cordina, kienet jissospendi lilu nnifsu minn amministratur finanzjarju tal-Partit Laburista waqt li rtira l-kandidatura l-elezzjoni ġenerali f'isem il-Partit Laburista. Joe Cordina għamel talba biex il-kandidatura tiegħu l-elezzjoni li ġejja f'isem il-Partit Laburista tiġi irtirata. Minkejja li l-Partit Nazzjonalista ma qal xejn dwar xiex eżattament qed jakkuża lil Joe Cordina, il-Partit Laburista aċċetta d-deċiżjoni ta' Cordina biex ikun jista' jnadda f'ismu minkejja li m'għandux responsabilità f'dan il-każ. Dan b'differenza għal dak li għamel Ostingat fejn issemma females li għaddew bejn George Farrugia u kumpaniji taż-żejt li fihom jissemmew commissions fuq xiri ta' żejt. Ministru iġorri responsabilità kemm meta jagħmel xi ħaġa, kemm meta jħalliha ssir u kemm meta ma jieħux passi biex iwaqqafha milli ssir. Dik hija responsabilità politika u nerġa' ngħid taħt il-Ministru Ostingat ħalla proċeduri tax-xiri taż-żejt ħalla politikament proċeduri tax-xiri taż-żejt li ippermettew li jiġri dak li ġara. Brabta ma' dan Evarist Bartolo għalli ma jistax ikun jintuża kejl differenti f'dan il-każ fejn il-Partit Nazzjonalista kien aġixxa differenti fil-konfront ta' iben il-Prim Ministru. Il-flus mill-Fondazzjoni Salvatore Maugheri għaddew mill-Bank of Valletta permezz ta' kumpanija jisimha Periplo f'Milan, għaddew għaw Malta għal Sib Limited, dawn għaddew direttament li l-segretarju tagħha kien David Gonzi. Il-Partit Laburista ċaħat kategorikament li rċieva donazzjonijiet mill-kumpanija li semmiet mill-Partit Nazzjonalista. Hemm iċ-ċaħda min-naħa tal-Labour Party illi qatt tirċieva kif Alvarist xi donazzjoni minn xi persuna involuta f'dan il-każ. Fil-waqt li qal li din l-aħħar storja li anqal il-Partit Nazzjonalista hija biss aljenazzjoni. Din hija storja illi smajna llum illi qiegħda hemmhekk biss biex tiddevja l-attenzjoni tal-poplu minn fuq dak illi realment għandna nitkellmu dwaru. Hija reazzjoni ta' gvern li huwa maħkum minn paniku